Minkejja li għaddew aktar minn 100 sena minn mindu terremot qawwi laqat lil Malta li wassal għal diversi ħsarat fid-djar tal-familji Maltin. Dan ma jfissirx li dan il-fenomenu naturali qatt ma jista' jerġa' jolqot lil pajjiżna. Hekk saħqet ma' One News Pauline Gallia, il-kap tad-Dipartiment tal-Geosciences fl-Università ta' Malta, waqt it-tnedija tas-36 edizzjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea Sismoloġika li qed tlaqa' f'Malta madwar 800 sismologu minn madwar 60 pajjiż fid-dinja. Bħala terremoti fil-passat nafu li kien hemm terremoti mhux neċessarjament fuq Malta, imma anke fuq Sqallija jew fil-Greċja illi inħassu sew u anke jagħmlu diversi ħsarat għaw Malta. Ilna daqsxejn ma nħossu wieħed li jagħmel xi ħsara, iktar forsi madwar 100 sena, imma dan ma jfissirx illi mhux se jiġru, jiġifieri rridu nkunu dejjem ippreparati, dejjem nistudjaw u dejjem nippruvaw nżidu l-monitoraġġ tagħna biex naraw x'inhu jiġri madwarna u kif dan jista' jaffettwa l-Gżejjer Maltin. Il-Professur Gallia qalet li l-qagħda ġeografika ta' Malta tesponija għal dawn it-tip ta' fenomeni naturali. Dan hekk kif il-Mediterran huwa attiv ħafna f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' terremoti. U xi ta' dan hemm każijiet li seħħew fi Sqallija u l-Greċja. Għal dan il-għan id-Dipartiment tal-Geosciences fih dan l-Università ta' Malta bil-għajnuna ta' grupp ta' riċerkaturi li jagħmlu monitoraġġ sismoloġiku qed jieħdu ħsieb illi jkunu aġġornati bl-aħħar studji sabiex bekk f'każ li jfeċċ terremot fi gżieritna pajjiżna jkun preparat bl-aqwa mod possibbli. Huwa għalhekk li Malta qed tospita għall-ewwel darba din il-konferenza li hija mifruxa fuq medda ta' ġimgħa sabiex bekk jaqsmu flimkien l-aħħar studji u riċerka tagħhom. Preżenti għat-tnedija ta' din il-konferenza kien hemm il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca, kif ukoll il-Ministru tas-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia.